ċifri li kiseb One News juru riżultati ferm pożittivi għal Malta Air Traffic Services, il-MATS, l-entità governattiva li hi responsabbli għat-traffiku tal-ajru kollu f'pajjiżna, ħaddiema f'dipartimenti differenti fit-torri tal-kontroll tal-ajruport Malti jkunu f'komunikazzjoni mal-piloti fejn daw jikkontrollaw l-inżul u tluq tal-ajruplani kif ukoll dawk l-ajruplani li għaddu minn fuq pajjiżna. Fil-fatt matul is-sena l-oħra żewġ runways tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta raw il-moviment ta' kważi 66,000 ajruplan, kemm tal-passiġġieri kif ukoll dawk privati jitilqu jinżlu minnhom. Dan ifisser żieda ta' kważi 8,000 moviment meta wieħed taqabbel mas-sena ta' qabel, jiġifieri l-2023. Kif mistenni snin iddominati mill-pandemija jiġifieri l-2020 u l-2021 raw nuqqas drastiku f'dawn in-numri, però xorta kien hemm eluf ta' movimenti tal-ajruplani. Meta wieħed taqabbel is-sena 2012 mas-sena li għaddiet, kien hemm aktar mid-doppju fil-moviment li jkompli jikkonferma s-suċċess tal-politika tal-gvern fil-qasam turistiku. Sa dan it-tant fejn jidħlu l-ajruplani li jkunu għaddew minn fuq iż-żona tal-ajru ta' Malta s-sena l-oħra dawn ammontaw għal aktar minn 81,000 ajruplan ta' kull tip. Is-sena ta' qabel dawn ammontaw għal aktar minn 73,500 ajruplan li jfisser żieda ta' aktar minn 7,000. Meta hawnhekk tqabbel ukoll is-sena 2012 mas-sena 2024 tara wkoll żieda ta' 20,000 ajruplan. Fil-fatt dwar dan tkellimna ma' Adrian Vassallo, l-manager li jieħu ħsieb l-operat fit-torri tal-kontroll ta' Malta, li spjega li din is-sena jistennew li dawn iċ-ċifri anke jkomplu jikbru. Bħal kull sena dejjem naraw żidiet fil-movimenti tal-ajru tal-passiġġieri u anki ajruplani privati. Dis-sena qed nistennew li jkun hemm żieda ta' 3% fuq is-sena l-oħra. Noperaw minn fuq żewġ runways aħna nieħdu ħsieb hawnhekk l-ajruplani li jkunu se jitilqu u li jkunu ġejjin biex ibatlu l-passiġġieri u jitilqu l-passiġġieri minn Malta. Għandna diversi aprons minn fejn naħdmu u żewġ runways minn fejn nistgħu noperaw. Dawn ir-riżultati pożittivi qed niżvelawhom ftit jiem wara li tħabbar kif l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta se jkun qed iwettaq investiment ta' aktar minn 300 miljun euro fosthom għall-bini ta' terminal ġdid.